Iktar minn 15,000 persuna ħonqu t-toroq tal-Belt Valletta d-dis edizzjoni tal-President Solidarity Fun Run. Dan għal-Fun Run organizzata mill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka flimkien mal-Community Chest Fund sabiex tingħata għajnuna lil nies li jbatu b'mart kroniku u numru ta' disabilitajiet. Il-parteċipanti ħassew li din kienet attività ban nobli ħafna. Jiena nemmen li dawn l-affarijiet huma importanti l-ewwel nies jingħaqad kulħadd flimkien. Infatti aħna naqadna grupp hawnhekk qegħdin kollha f'daqqa niġu u kull ħaġa li jkun hemm dejjem immorru biex nissapportjaw il-ħadd ieħor. Eluf ta' nies flimkien mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż libsin flokkijiet bojot u armati bi bżiżaq ta' kull kulur imlew it-toroq li għaddew minnhom. Il-President insistiet li din hija attività li turi rispettu ġenerożità. Hija ħafna importanti għaliex aħna huwa importanti għalina li nsibu dak li għaqadna. U bla dubju ta' xejn il-Maltin kapaċi jingħaqdu wara s-solidarjetà, kapaċi jingħaqdu għall-ġenerożità. Li nixtieq imma li l-ġenerożità nużawha kuljum billi nagħtu nkunu ġenerużi ma' xulxin u nagħtu r-rispett lil xulxin. Din il-ġirja u mixja kellha wkoll li tippromovi l-importanza ta' ħajja sana b'aktar eżerċizzju. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li l-poplu rrisponda għall-għajta tal-għaqda. Inizjattiva kbira minnaħa tal-President, il-reazzjoni tal-poplu hija tajba ħafna u dan jawgura tajjeb għall-istrina x-xahar id-dieħel. In-nies imxew lejn il-Belt Valletta minn raħal ġdid l-Università ta' Malta u minn Santa Venera, filwaqt li numru ta' persuni jażlu li jiġru minflok jimxu b'ġirja li telqet minn Rabat biex il-koll iltaqgħu f'ċelebrazzjoni kbira fi Pjazza San Giorgio. Niltaqgħu xi ħaġa ikbar biex ngħinu lil minnu iktar fil-bżonn u nħossi li anke l-ispirtu huwa wieħed pożittiv u nħares il-qoddim li għadi. Sena b'sena nkun qed nistennija biktar ħġara. Għaqda li tfisser li permezz ta' din l-opportunità u l-ġenerożità tal-Maltin iżjed nies isibu għajnuna l-kura li jkollhom bżonn. Grazzi minn qalbi ta' din il-festa u turija mill-aqwa ta' għaqda bejnietna.